Fil-Jiem li ġejjin mistennija jibdew jitqiegħdu l-ewwel 21 travu ta' 36 tunellata l-wieħed sabiex jieħu l-forma l-ewwel pont minn tal-proġett tal-junction tal-Marsa. Mis-sit tal-eks shipbuilding fejn bħalissa qed jinħażnu dawn it-travi, il-perit tal-akbar proġett infrastrutturali li qatra pajjiżna, Raffael Abdella, spjega li dawn it-travi huma l-ewwel minn sensiela ta' travi li se jiffurmaw l-ewwel pont li minn triq għal Domoro jinfet mat-tela ta' Garibaldi f'Ħalluqa. Rajjaw 28 travu li ħaffurmaw 2 mill-ewwel 5 biċċiet tal-ewwel pont. Kollox ħajkun hemm 70 travu fuq l-ewwel pont, il-pija ta' travi li ħajkunu qed jiffurmaw l-ewwel pont ħajkunu maħdumin lokalment fuq parti mis-sit fejn il-kuntrattur rama concrete plant biex kun jisteħdem daw it-travi. Kif it-travi tal-konkos se jibdew jinħadmu f'pajjiżna, dawk tal-azzar se jibqgħu jinħadmu fit-Turkija u mistennija jitwasslu pajjiżna permezz tal-baħar. L-ewwel pont dak li ħankunu qed narmaw li fih 4 korsiji ħajkun kollu tal-konkos, però mbagħad l-ewwel pont ħajkun jinferaq f'żewġ pontijiet oħra. Dik li tkun ġejja mid-direzzjoni ta' triq Giuseppe Garibaldi lejn Domoro, allura dik ħatkun żewġ korsiji u ħajkunu għat-tont. Dak it-travi se jkunu fabbrikati tal-azzar, ħajjiġu maħdumin barra u jiġu trasportati hawnhekk ukoll. Bħalissa l-ħaddiema qed jaħdmu għat-tieħ sabiex iħejju l-14 il-kolonna li fuqhom se jserħu travi. B'kollox il-proġett se jkollu fih 7 flyovers bi 12 kilometru ta' korsiji ġodda li se jgħaqqdu r-rotot ewlenin minn u lejn in-nofsinhar tal-pajjiż. F'kummenti lil One News, il-Ministru għall-Infrastruttura Borċ laqa dan it-tragward fil-proġett u sostna li bil-mod kif qed jaħdem il-kuntrattur naqqas id-domanda minn fuq l-infrastruttura tat-toroq l-oħra. Qed naraw il-proġett tal-Marsa Junction illi qed javvanza b'ritmu maġġel, qed naraw anke l-loġistika kemm qed tagħmel sens, materjal jidħol minn fuq il-baħar u jitqiegħed letteralment immedjatament ftit passi l bogħod fuq il-proġett innifsu. Qed naraw ukoll kif il-kuntrattur għażel illi minn issa l qudiem jibda jimmanufatturahom Malta fil-post. Xi ħaġa wkoll li tgħin għaliex qed tnaqqas it-traġitti, qed tnaqqas ukoll l-inkonvenjent fuq it-toroq tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.